Sera ta' tajba nilqakom għal primetime qed inpass il-bot mill-weekend fil-fatt dan huwa l-ewwel weekend ta' Novembru x'vera. Għada huwa l-ġimgħa, ġimgħa 6 ta' Novembru li jiġi l-ewwel ġimgħa tax-xahar u ta' ċittadini responsabbli għandna nagħmlu dmir tagħna u għandna nirriċiklaw il-ħġieġ hija l-ġurnata fej fil-maġġor parti tal-lokalitajiet jiġi miġbur il-ħġieġ sabiex imbagħad jiġi rriċiklat. Fil-fatt illum se nitkellem ma' rappreżentanta minn Wayserv Malta passjoni kbira għall-ambjent. Jien fil-fatt nilqa' miegħi lil Davinja Xhieda. Hello Davinja. Hello. Kif int? Tajba, grazzi. Is-serata tajba, nilqek għal prime time, ħanħodlok id-dettalji malajr. Għal imbagħad nitkellmu naqra dwar għadha. Isem ukun jom? Davinja Xhieda. Ismek joriġina mill-Iskoċċiż u jfisser imħobba. Kontaf? Fejn inti mwielda? Pieta. Pieta. Residenti? San Juan. San Juan. U professjoni? PR and Project Coordinator for Donald Racer. Davinja, fil-maġġor parti tal-lokalitajiet għada hija l-ġurnata li nġabru l-ħġieġ. Dal-aħħar xarej, kien hawn naqra kommossjoni, naqra inċertezzi dwar il-collection tal-ħġieġ beda jiġri. Xej, bażikament, inti meta jkollok sistema, dejjem tittara kif tista' tejb is-sistema tiegħek. U minnaħa tal-Wayserv rajna kif nistgħu nagħmlu biex intejbu l-prodott li jasal għandna. U allura ddeċidejna li kellna nbidlu ftit żgħira twik fis-sistema u l-iskar tal-ħġieġ għandu dejjem jinħareġ f'kontenitur li jista' jibqa' jintuża. Għaliex kien bżonn li ssir di? Mela, kien bżonn minħabba sempli raġuni li meta kienet jiġi għandna kif nafu fil-passat kienet xi ħaġa diġà teżisti, però ma kienemx jisu nfurzar fuqha, allura kulħadd kien joħroġ il-ħġieġ tiegħu l-iskar tal-ħġieġ kif ifettillu. Minn ġo basket tal-plastik, minn forsi ġo basket tal-karti, ħafna kaxxi tal-kartun, u mbagħad meta jiġi għall-ġabra, il-kollettur kienet jiġbor kollox, allura x'ħin jiġi fl-impjantana kienet ikollna taħlita sħiħa ta' ħġieġ, kartun u plastik. Għalfejn mhux tajjeb imma dan? Għax inti, meta inti qed tissapara l-iskar tiegħek, tajjeb li ngħidu li inti tissaparhom materjal materjal, ġifieri l-ħġieġ għalih, il-plastik għalih, il-kartun għalih, il-kart għalih, and so on and so forth. Allura meta kienet jiġi fl-impjant tagħna, il-ħġieġ kif nafu kif jitwadda fil-ġabra ħajjitkisser ħafna minnu. Allura mbagħad jiġi fl-impjant tagħna jerġa' jbatlu, jkompli jinkiser u jiġi biċċiżżar. U kienet ikonna l-problema biex nisseparaw il-kartun u l-plastik u l-karti li kienet tkun għattaw. Eżatt, kienet tkun impossibbli. Allura wara li kull wieħed waħda minna kien joqgħod jieħu paċenzja ġewwa daru jingħadda fil-fliskun tal-ħġieġ. Sewwa, tissepara t-tappa lih, iżommu għal madwar kważi xahar ġewwa darek u toħorġu għall-ġabra. Dak l-isforz kollu ma kienx qed isarraf fi kwalità għolja ta' ħġieġ. Allura ridna naraw x'irridu nirranġaw fis-sistema. Jiġifieri ir-regola hija li għadha filgħodu, ejja nibdew minn hemmhekk, il-maġġor parti tal-lokalitajiet jinġabar għadha filgħodu. Iva, għandna ftit lokalitajiet żgħar li jinġabar kull 15, jiġifieri għandek isu fil-bidu tax-xahar f'nofs ix-xahar jerġgħu. Jerġa' fil-bidu tax-xahar. Eżatt, però l-maġġor parti ħajinġabar għadha. Issa, għadha r-regola hija li inti l-ħġieġ tiegħek nadif, għax importanti li jkun nadif, għax anke jekk ma jkunx nadif hemmhekk qed jiġi kontaminat. Eżatt, eżatt, importanti li l-ħġieġ tagħna kull ma rridu nużaw ftit ilma biex inlaħalħu għax il-kontenitur irid ikun nadif, twarbu għalih u toħorġu f'kontenitur li ħad tibqa' tużaha għal perjodu twil. Iġifieri pratikament containers jew tal-plastik dawk li nagħtajna xurilu. Eżatt, jew il-kontenitur il-kannella li provdit il-Wayserv li tajjeb li ngħidu li kull dar hija intitolata għal set b'xejn. Jekk forsi xi ħadd għadhom ma ġabarhomx inħeġġhom jagħmlu kuntatt magħna. Jekk forsi dak li jkun jew m'għandux jew ma jixtieqx joħroġ dak il-kontenitur ma jimpurtax, basta nużaw nistgħu nużaw bixkilla, barmil, banju tal-plastik, basta kontenitur li meta jiġbor il-ġabra l-kollettur ħajbatlu u jerġa' jħallihu. U jista' jerġa' jpoġġeh. Jiġifieri pratikament anke jekk m'għandikx dan il-kontenitur tal-plastik li kien. Ma jimpurtax. Tista' tikkrea wieħed inti stess, kannettru. Barmil hawn minn ġieli anke jkollok forsi xi botta żeba li jkun nadif. U forsi żammejtu tista' tagħmlu fejn ukoll. Tista' tużalilu. Il-Maltin hekk kif qed jaddattaw għal din il-bidla żgħira? Ifimni tajjeb li ngħid u tissemmi nixtieq nirringrazzja ħafna l-Maltin għax vera jikkollaboraw minn mindu ġifieri jiena
il il-wejser f'kemmin nabdejna bil-borza l-bajda, bil-borza tal-iskarta li kell. U kull darba li naddu xi messaġġ u nikkomunikaw tiskanta kemm hawn nies li jikkollaboraw u kemm jimpurthom u vera sirna jiena l-mena narana għandna kambjament kbir fil-pajjiż li kulħadd qed jirrealizza li l-indafa minn hemm tibda milli tissepara l-iskar tiegħek. Ġifieri, il-kollaborazzjoni hija tajba ħafna, tajjeb li ngħidu li l-ewwel ġabra li għamilna wara li bdejna l-kampanja rajna żieda ta' 58% mix-xahar ta' qabel. Ġifieri, iktar mid-doppju? Eżatt, eżatt, ġifieri minn xahar għal ieħor għax kellna l-ewwel xahar fejva rajnija u għarafna ġifieri bvaja l-mezza soċjali and so on. Però mbagħad ix-xahar ta' wara konna bdejna l-kampanja, ħloqna aktar awareness. Ġifieri ara ġdida kien hemm. Kien hemm. Ara kemm il-poplu vera jikkollabora u jimxi mal-linwi gwidi li nagħtu minnaħa tagħna. Apparti minn hekk, ġifieri meta tnajlek iż-żieda ta' 58% f'Ottubru nġabru 128 tunnellata ta' ħġieġ. Li huwa ammont kbir. Huwa ammont kbir tajjeb li qiegħed insemmu l-ħġieġ. Il-valur tal-ħġieġ tiegħu dak tista' tibqa' tirriċiklaħ għal dejjem. Ġifieri ara kemm importanti li meta jkollna xi ħġieġ ġewwa darna, ġifieri meta ngħidu ħġieġ jew fliexken tal-ilma jew vażetti fliexken tax-xogħol. Għal dejjem xi ġifieri. Ġifieri inti l-ħġieġ aħna bażikament il-ħġieġ kif jasal għan ovvjament nittrattaw, jiġi esportat. Ġifieri, il-wejser bla darba tiġbor il-ħġieġ li aħna qegħdin noħorġu qed jasal għandkom, imbagħad jiġi pakkjat. Eżatt, jiġi mibbejjat fi trailers, containers gbar ħafna u jiġi esportat peress li aħna pajjiżar iktar jaqbillek tasporta biex dak il-prodott jirġa' jsir ħġieġ. U mbagħad jerġa' jinħadem biex isir fliexken oħra jirġa' jsir il-fażetti. Ġifieri inti jekk għandek fliexkun tal-ħġieġ u riċiklajtu, reġa' sar prodott ta' ħġieġ ieħor. Reġa' ġi għandek ħġieġ u reġa' il-ħġieġ tista' tibqa tirriċikla ħal dejjem. Ġifieri kieku kull wieħed waħda minna il-ħġieġ li jkollna dejjem nirriċiklawh ma jkollniex għalfejn nużaw elementi ġodda biex nikrejaw il-ħġieġ għax dejjem qed nużaw dak il-ħġieġ li deġa' jeżisti. Davinja, semmejt li nġabru l-fuq minn 120 tunnellata, ġver, f'Ottubru. Għada, xħan għamlu ħna bżuħu minn 120. Spera, jenek għet għet nistenna. Mela ħna għet nistenna għuna għal-figura għallin għara għada. Xħaj jġri, ovvjament, id-mirtana ta' ċittadini ta' kollu għet u għahda minn nawa li għada noħorġu kif semmejna l-ħġieġ li għanna d-dar. Materjal nadif u ġveru, importanti li nissaparaw it-tappijiet da' vinja minn maħom. Iva, importanti t-tappijiet jek nistaw naddu għamil xie għaddit li għadmlu użu minnu tant laħjar, jek l-en riċiklawam, li xtaqt nsemmi sponżajr, jek forsi dak li kun nis-sistema bħalissa fi żmien li qegħdin ma tantx toġbu li joħroġ il-kontenitur barra u rid jerġa' daħlu. Għanna ħafna servizzi, għanna roadshow trucks, ġifieri tista' tmur inti trakkijiet iduru l-lokalitajiet darba fix-xahar u tmur tiddisponi minnhom hemmhekk, għandna ċentri tal-iskart gof u madwar Malta u ħafna ibens kif ukoll bring in sites. Ekkun sejn, ġifieri f'kull lokalità. Xi wieħed minnhom żgur tal-. Jekk mhux il-kantunira ta' warajk, jonna ħall oħra żgur għandek fejn tmur tagħmel il-ħġieġ, ġifieri żgur li tista' ssib soluzzjoni. Davinja, grazzi ħafna tal-ġejt tiltaqa' miegħi, komplu għaddejn biex xogħol siwi li qegħdin tagħmlu għandi ftit rigalizzar biex nuri l-apprezzament tal-ġejt tiltaqa' miegħi fil-fatt grazzi għal-Valda Pestils għalik. Għandna numru ta' prodott Valda li huma vera faċli biex iġġorhom issibhom utli inti li tuża ħafna l-vuċi u għalhekk żgur sertu għosbjom kif kol grazzi għal-Fjord di Vita għalik għanna selezzjoni sabiħa ta' cheddar cheeses differenti, vintage, farmhouse, insomma, varietajiet differenti. Kif kol grazzi għal-Benessere Spa għalik għanna trattamenti biex tmur hemmhekk tirrilassa wara dan ix-xogħol kollu tirrilassa ftit. Grazzi ħafna Davinja il-kumplament tas-serata t-tajba. Lilkom it-telespettaturi ħeġġiġkom teqgħu hemmhekk minn hawn ftit ieħor il-logħba tagħna kontra 30 sekonda biċ-ċans tagħkom li terbħu il-ġakpot tagħna fi flus cash qgħu hemmhekk.